Il-verità kollha dwar il-każijiet relatati mal-kumpaniji fil-Panama għandha toħroġ fil-qorti mingħajr dewmien, dan wara d-deċiżjoni tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li kien hemm konflitt ta' interess meta l-inkjesta dwar il-każijiet tal-Panama Papers kienu qed jinstemaw minn imħallef illi huwa miżewweġ MP tal-Partit Laburista. Għal dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija. Deputat Simon Busuttil kien għamel talba biex issir inkjesta maġisterjali dwar il-kumpaniji sigriti li nfetħu mill-nuħut mill-ogħla nies f'Malta, ftit ġranet biss wara li telgħu fil-poter. Għal din it-talba, il-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi opponew u appellaw. Simon Busuttil kien fetaħ kawża kostituzzjonali biex il-ġustizzja tidher li qed issir billi l-imħallef li kien qed jisma' l-każijiet jinbidel. Il-qorti laqgħet din it-talba li l-imħallef jinbidel milli jisma' l-każ għax kien ippreġudikat bil-kummenti ta' martu li hija MP Laburista. Wara din id-deċiżjoni tal-qorti, il-Partit Nazzjonalista qal li se jibqa' jinsisti biex toħroġ il-verità dwar dawn l-iskandli relatati mal-Panama Papers. Għal kuntlarju tal-Prim Ministru sħabu, in-nies qegħdin jistennew li ssir ġustizzja bla dewmien. Il-Partit Nazzjonalista qal li qed jinsisti li hu biss meta toħroġ il-verità u ssir il-ġustizzja li pajjiżna jista' verament iħares ir-reputazzjoni tiegħu u jipproteġi r-reputazzjoni fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Dan għaliex il-Prim Ministru baqa' sal-lum ma ħax id-deċiżjonijiet li hemm bżonn biex ir-reputazzjoni ta' Malta tiġi mħarsa, temm jgħid il-Partit Nazzjonalista.